Dixi, let. Xalet il-bozza, endikum mux ħatiħu di? Ana, ġeja xe kommedja bax nkallemna għal-Peppi? Iva, xeret il-bozza, ups! Etna millek dal-video, biex nardi messaċ il-dawk tal-Eurovision. Għax għandukun għandu marija da. Sena għara sena napplika ma nżlu nix busse, għata. Taj, bene, da jew. Kikutam, kem jodġob nikam u gostom snak. La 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 la! Għawġandu għedda u malaj. Jissi xil-kera ġumadilla, għedin ħosni sew għedet me u id-neja. Emma ktar ċans li kħiċċawna ħat ibdat kanta, u jie ma maħx iktar. Dani, dani. Għaxe tlaj xomon, għaxe lejla barra torqot, barra tlaj li torqot. Għabda stona, u kwerzi, jirem ġol jumrofi, ġin orraj. Dek li taħta nifsa. Għandi puzzo mettan. Penna, Emmo, hello, da, oh, hey, check low fear. Nyeh. Aw, hey, kif intom, nyeh. Nyeh, ara kema un nes, hey, right, yeh. Kikotaf, kikotaf. Kema un di cantoneri, nyeh. Ema l-website, www, mbamballet fled, mbatu wakhalulek, alhajtekolla.com. Udo, esto es mio. This is it. Il-deska, tijaj, ej, satan abba. Tijaj, 100% gledi. Għal-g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 ħal
Physical. I wanna get physical. Hello. Hello, Tony. Shanna, I'm betting I'm here. The fuck I'm fucking on. Rekkaħna l-familja tijak ramu. Klip? Xkfilka tajdli ta' ħammex biex l-kadmer! Kompletti saqt minn nitkelmu ta' hello! Fek ġbejna ramon, bla stin u bla forma hi. Oh man, jena għgħibli. Sir papa, yes! Sir papa, man! Le, man! Kenet zedinza! La uawi, has man! N-immaġinani jem tila jek il-knisja bil-libsa l-ħamra, ok? Wow, Tommy, he alright! Today, I saw you standing in the rain and smiling. Okay, it's been so long, I feel as if I'm for everyone. For everyone, I feel our time has now come. I know that you are the one. The one. Next. Loving you, holding the flows and forever watching, giving, you. Upon the table, I'm on the floor. Jingle. Sabiha! Loving you, shaking your slam in your toe, the world. Jingle. Loving you. Over and under, we do it. Whoa.